Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jressaq politika ta' fejda għal ħaddiema Maltin u Awċi. Hekk iddikjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħodu żar in-negozji f'Taslima, fejn insista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jressaq politika ta' fejda għal ħaddiema u xhieda ta' dan hija l-wedel tal-Partit Nazzjonalista. Il-Gvern ġdid Nazzjonalista ma jintaxxax l-ewwel 10,000 euro ta' overtime jew part-time tal-ħaddiem. Qegħdin nagħtu fiċ-ċar li filwaqt li ħadd ieħor huwa mitluf jattakka biss lill-Partit Nazzjonalista, jattakka lilna b'ħafna kliem ta' mibeda, aħna qegħdin nibqgħu iffukati biex inkomplu ngħidu lin-nies u biex impoġġu l qudiem il-politika tagħna li hija politika ta' fejda għal ħaddiema u għal dawk kollha li jridu jgħixu ħajja ħjar. Bernard Grech spjega wkoll li kienu biss reazzjonijiet pożittivi għal miżura li tħabbret propju f'jum il-ħaddiem. Hija miżura illi laqtet tajjeb ħafna l-ħafna nies fil-fatt il-fatt li aħna tħabbarna propju fl-ewwel ta' Mejju f'jum il-ħaddiem miżura li permezz tagħha ħankunu qegħdin innaħħu it-taxxa u allura l-ħaddiem ma jħallas xejn taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li jaqla mill-part-time job wara l-full-time tiegħu jew inkella mill-overtime. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li dan fisser aktar flus fil-but tal-familji Maltin u Awċi, li tant jaħdmu sabiex ikollhom livell ta' ħajja li tixraqilhom. U dak ifisser illi l-ħaddiem li ħajkollu bżonn jew għandu bżonn illi jagħmel l-overtime jew part-time illum biex ikun jista' jlaħaq mal-ħajja qegħdin ngħinuh billi dik it-taxxa tibqa' għandu. Qegħdin ngħidu jiġifieri li dak il-ħaddiem qed inħallulu aktar flus fil-but. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ħabbar miżura illi bija l-familji Maltin u Awċin se jkollhom aktar flus fil-but, fejn wieħed illi mhux ħajkun qed jintaxxa lil ħaddiem fuq l-ewwel 10,000 euro ta' overtime jew fuq part-time illi jsir apparti il-full-time. Għal din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, ix-Shadow Ministers Graham Bencini, Yves Borg Bonello u Joe Giglio flimkien mal-Kunsilliera u kandidati f'isem il-Partit Nazzjonalista.